L-10 ta' filgħodu fi triq l-Imdina f'Ħażebbuċ. Ħabta kera frontali bejn van Isuzu misjuq minn Indjan ta' 40 sena residenti l-Ħamrun u trakk misjuq minn raġel ta' 61 sena minn Ħalta Għarxien. Bil-barrani spiċċa maqbut fil-kabina tal-van tiegħu stess li spiċċat mafġa mad-daqqa. Fuq il-post issejħu l-pulizija u tim mediku mill-Isptar Mater Dei biex flimkien mal-membri tal-Protezzjoni Ċivili jagħtu l-assistenza meħtieġa lir raġel li kien f'qada kritika b'diversi ġrieħi kawża tal-impatt. Operazzjoni delikata mill-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili waslet biex ir-raġel jinħareġ u immedjatament jingħata anke CPR min tim mediku mill-Isptar Mater Dei. Il-vittma tieħed l-isptar eskortat minn uffiċjali ta' Transport Malta. Minkejja dan, sfortunatament ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Jirriżulta li r-raġel ieħor involut ma ġarrab l-ebda ġrieħi. Kawża tal-aċċident kellhom jingħalqu żewġ karreġġati tal-bypass ta' Ħażebbuċ biex isiru l-investigazzjonijiet neċessarji waqt li Transport Malta bdiet tiddevja t-traffiku minn rotot alternattivi. It-triq ukoll imtliet bl-iskart li kien qed jinġar mill-barrani fuq il-van. Waqt li l-Ispettur Wayne Bonello qed imexxi l-istħarriġ tal-Pulizija, l-espert tat traffiku Dr. Mario Buttigieg tqabbad bħala parti mill-inkjesta ordnata mill-Maġistrat Joe Mifsud.